L-aqwa esperti tal-endoskopija fid-dinja żaru Malta biex jieħdu sem f'konferenza dwar l-endoskopija avvanzata li għall-ewwel darba tlaqqet f'pajjiżna. Aktar minn 300 tabib u professur fil-qasam minn iżjed minn 30 pajjiż offrew tagħlim u taħriġ fuq 3 ijiem f'dar il-Mediterran għall-konferenzi dwar teknoloġiji u metodi ġodda dwar kif jiġu operati n-nies biex Malta sservi lil pazjenti tagħha aħjar u b'aktar effiċjenza. Il-konferenza ilha ssir kull sena f'Londra mill-2017 fuq inizjattiva tal-esperti ewlieni fl-endoskopija Malti, il-professur Edward John Despot. Ma' TVM News il-professur Despot spjega li dawn il-proċeduri avvanzati isiru f'Malta kull 6 ġimgħat fl-Isptar Mater Dei. Nġibuhom Malta kull 6 ġimgħat biex in-nies ma jkollhomx għalfejn jivvjaġġaw lejn Londra jew pajjiżi oħrajn biex ikollhom din il-kura. Allura din hija biex tgħallem lil-tobba din il-konferenza fuq dawn l-affarijiet għandna l-aqwa esperti fid-dinja hawnhekk f'Malta. L-endoskopija titratta l-użu ta' strument b'kamera li jagħmel aktar faċli lit-tobba biex issir dijanjosi biex jitneħħew affarijiet li kkawżaw dmija fil-ġisem. Ma nużawx biss biex naraw l-affarijiet, aħna għalhekk advanced endoscopy nużaw dal-istrument biex nagħmlu interventi. Pereżempju, neħħu dak li jgħidulhom polyps li bil-Malti jgħidulhom felul li dawn huma affarijiet li qed jinbidlu jew se jinbidlu f'kanċer u nistgħu nneħħuhom mingħajr il-bżonn ta' operazzjoni kbira. Preżenti għal uħud mis-sessjonijiet anke t-tabib ewlieni tal-Gvern, il-konsulent kirurgu Clarence Patch u l-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Etienne Bela.